Għada jibda uffiċjalment ix-xahar ta' Jannar, xahar sinonimu ma' sales. Ovvjament f'Jannar meta l-affarijiet forsi jkunu ftit orħos mis-soltu, żgur li t-tentazzjoni li ma titlifx dak il-bargain tiġik. U jekk kemm il-darba tkun qiegħed fuq barra forsi ddur mal-ħwienet li taqbad u tixtri li tkun impulsiv bix-xiri tiegħek hija xi ħaġa li tista' tiġri. Fil-fatt il-bieraħ waqt prime time kelli konverzazzjoni interessanti dwar id-drawwiet tax-xiri tagħna kif ukoll dwar ix-xiri b'mod impulsiv. Ix-shopping għal ħafna huwa żvok dak li jsejjaħ retail therapy. Però jekk isir eċċessiv u bla bżonn ma jibqax retail therapy. Le, ekku, Owen, aħna fil-ħajja, fil-terapija u fil-ħajja psikoloġika naqsmu din il-famuża kelma retail therapy u xiri u forsi xiri żejjed, xiri bla bżonn f'żewġ kategoriji. Dak li nsejħulu impulse buying u dak li nsejħulu compulsive buying. L-impulse buying huwa forsi dak li aħna naraw flok, nixtruh, naraw handbag, nixtruh għan-nisa. Impulsive buying jista' jkun anka familja dom kemm kellhom tarbija, pereżempju, nibdew nixtru daqsxejn iktar affarijiet li nifqu daqsxejn ngħidu ma tantx għandna bżonn. Il-compulsive buying mbagħad jieħodna fuq skala differenti ta' xiri għaliex qed nixtru affarijiet li m'għandniex bżonn fil-ħajja tagħna, mhux ħajkollna bżonnhom fil-ħajja tagħna u jkun premeditat, ġifieri nkun naf li jiena ħammur nixtri xi ħaġa li fil-ħajja tiegħi ma tantx għandi bżonna. Pereżempju nixtri hair extensions meta jiena m'għandix bżonnhom. Dat tip ta' xiri, il-compulsive buying, normalment ikun skattat minħabba sitwazzjonijiet oħra għalfejn isir. Normalment, Owen, il-compulsive buying isir u jiskatta forsi bl-Ingliż għal ħafna li qed isegwuna nużaw il-kelma triggered ukoll għax hija kelma sa saret sinonima. Meta l-persuna tkun għaddejja minn depressjoni, mid-depression, minn loneliness, persuna tispiċċa waħedha, minn nuqqas ta' kontroll, minn nuqqas ta' self-esteem, dawn huma kollha fatturi illi jikkreaw fil-persuna void. Il-void fil-ħajja tagħna kważi bħala human beings, bħala umani ma nkunux nafu x'ħanaqbdu nagħmlu bih u allura kif għattajb inti jiskatta l-proċess jiġi triggered f'din il-behavior ta' compulsive buying. Min u kif tinduna bl-ewwel sinjali ta' compulsive buying? Min jinduna? Mela, min jinduna ġeneralment huma n-nies tal-madwar il-persuna most of the not il-maġġor parti tinduna l-aħħar għax tant tkun qed tagħmilha b'mod normali għaliha. So in-nies ta' madwar il-persuna qed nitkellmu fuq il-raba, viċin tal-persuna, ħbieb, kollegi tal-persuna. X'inhu ma s-sintomi? Ovvjament kif nindunaw li persuna qiegħda tidħol f'din ir-rutina ta' compulsive buying, nibdew nindunaw illi soċjalment forsi qed tiżola ruħha għaliex qed tiżvoga f'dan il-compulsive buying, nibdew nindunaw li forsi hemm problemi finanzjarji wkoll minħabba x-xiri eċċessiv. Nibdew nindunaw li l-persuna tidħol f'rutina fejn titmur tixtri waħedha mingħajr ma jkollha bżonn l-ebda kumpanija ta' ħbieb jew qraba biex propju jmorru miegħu jew magħha waqt ix-xiri. Jekk hemm il-darba tinnota daw is-sinjali f'xi ħadd, x'għandu jkun l-approach tal-individwu kif tista' tiltaqa' ma' dak li jkun u tispjegalu s-sitwazzjoni jew kellha x'għandek tagħmel. Int li int qarib u taf li xi ħadd qed jagħmel hekk. L-approach jafi varja jekk intix qarib jew le ta' din il-persuna. Primarjament, però l il-persuna nifqu magħha nkellmuha naraw ngħidula daqsxejn aħna x'qed nosservaw, ġifieri bl-ebda mod judgmental tajjeb imma ġast nibqgħu mad-deskrizzjoni isma' jien qed narak perkażu dan l-aħħar qed tonfoq ħafna. Qiegħda tużhom l-affarijiet li qed tixtri u minn hekk forsi tiskatta daqsxejn konverzazzjoni. Mill-bqija ovvjament imbagħad inħeġġu lill-persuna ssib għajnuna, illum hawn tipi differenti ta' għajnuna proprju biex għaliex dina hija problema nistgħu nsejħulha hekk problema ta' behavior għaliex ix-xiri eċċessiv huwa behavior li hija xi ħaġa li tista' il-persuna taħdem fuqha, tipproċessa magħha nnifisha u jirnexxielha proprju toħroġ minnha. Ftakar id-deċiżjonijiet li nieħdu llum, l-azzjonijiet li nagħmlu llum dejjem jirriflettu fuq għada. Għalhekk qabel ma tieħu azzjoni aħseb, pjana u fuq il-lat finanzjarju tal-ħajja dejjem uża sistema
ta' budget. Jekk tidħol fuq is-sit ġemma.gov.mt jew nkella anke fuq il-Facebook page ta' Ġemma, hemmhekk issib numru ta' artikli li tista' tinforma ruħek dwar kif tista' tibbudgetja aħjar fil-ħajja, però fuq kollox tista' tniżżel il-Ġemma Budgeting Planners fejn inti pratikament tista' tippjana l-aspett finanzjarju tal-ħajja u tiddividi u toħroġ budget biex inti tkun tista' issegwi. Ftakar is-sit huwa ġemma.gov.mt.